Bħallum ġimagħtejn mistennija naraw xeni li rajna f'pajjiżi oħra bħar-Renju Unit fejn f'Malta se tibda tingħata t-tilqima għal kontra il-COVID-19. F'pajjiżna mistennija jasal il-vaċin tal-Pfizer u BioNTech mill-Belġju. Dan kollu spjegah id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt il-programm temi preżentat minn Nigel Vella fuq One Radio. Kif ikun hemm dik l-awtorizzazzjoni li qed nistennewha tkun jew lejliet jew fil-ġurnata tal-miliet, il-vaċċin jitlaq mill-Belġju fejn huwa manifatturat u jiġi fit-triqtu lejn Malta. Qed nistennew li jieħu madwar 30 biex jasal Malta li jfisser illi bejn wieħed u ieħor bħallu 15 inkunu bdejna nagħtu il-vaċċin ġewwa pajjiżna. Fuq One Radio id-Deputat Prim Ministru qal li l-awtoritajiet tas-saħħa mhux se jitilfu żmien fil-perjodu qasir ta' vjaġġ tal-vaċin mill-Belġju. Spjega kif in-nies se jibdew jirċievu notifika biex imorru ħalli jitlaqmu. Saħna dikinhar li jitlaq mill-Belġju lejn Malta ħanibdu noħorġu l-inviti lill-persuni li aħna qed inqisu li huma l-aktar vulnerabbli allura li ħajħdu l-vaċċin l-ewwel biex ikunu jafu fejn u meta jridu jmorru jieħduh. Bejn wieħed u ieħor aħna nikkalkulaw li l-invit dak li jkun jirċevih iswu 5 ijiem ġimgħa qabel ma jkollu għalfejn id-data u l-ħin ta' fejn jkun irid imur jieħdu. Ġifier ħajkollok 5 ijiem ġimgħa ċans biex inti tkun ċert li tista' tmur f'dak il-post jew jekk ma tistax għalek xi ħaġa ċebbel u inti b'data oħra. Il-Ministru għas-Saħħa qal ukoll li wieħed m'għandux jaħseb li ntesa jekk ma jirċievix in-notifika biex imur jirċievi l-vaċin. Issa spjega kif kollox se jaħdem mod sistematiku u fuq medda ta' xhur se jkun qed jitlaqam mingħajr ħlas il-poplu kollu. Anke dawk in-nies mhux se jirċievuh kollha l-invit fl-istess ġurnata, ħejrċievuh kull-jum ħajkun hemm grupp ta' nies li bdew jirċevi. Gwalla wieħed m'għandux għalfejn jinkwieta jekk ikun jaf il-xatt ieħor li jirċieva l-invit. U anke ma biex it-tibqima. U lilu għadna ma jgħidnilux għax ħankunu qed nagħmluha b'mod sistematiku u b'mod gradwali biex l-ewwel nibdew minnu l-aktar vulnerabbli, in-nies li jaħdmu fl-isptarijiet u n-nies li jaħdmu fuq qasam tas-saħħa, in-nies li jgħixu fid-djar tal-anzjani, il-keres ta' dawn in-nies u mbagħad nibdew ninżlu l-etajiet nagħtu minnu l-aktar vulnerabbli sakemm eventwalment fuq medda ta' numru ta' xhur inkunu laqqamna il-poplu Malti u Bawċi kollu.